F'Malta u Għawdex hawn 21,931 persuna b'liċenzja valida ta' arma tan-nar. Dan ikkonfermah il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri. Huwa kien qed iwieġeb mistoqsija li saret mid-deputat tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici illi staqsiet kemm hawn nies f'Malta u Għawdex illi għandhom liċenzja valida ta' arma tan-nar. F'ħafna pajjiżi l-ixxju tal-armi hija waħda ferm kontroversjali fosthom fl-Istati Uniti fejn l-akkwist tal-armi huwa relattivament faċli. Fl-Ewropa jeżisti dak li jissejjaħ il-Pass Ewropew tal-armi tan-nar u l-munizzjon. Dan huwa biss għal żmien qasir u għal skop li huwa kopert mir-rekwiżiti legali u jista' jintuża l-vjaġġ ta' kaċċa jew parteċipazzjoni f'avveniment sportiv ta' sparar. Il-Pass Ewropew għall-armi tan-nar huwa validu għal 5 snin u jista' jiġi estiż darbtejn għal 5 snin kull darba. Wieħed jista' jieħu l-munizzjon għall-armi reġistrati iżda f'ammonti biss kemm wieħed ikollu bżonn. Intant mit-18 ta' Novembru li għadda ġew iċċentralizzati s-servizzi ta' trasferimenti tal-armi f'Malta u dan bilan li dan il-proċess isir iżjed effiċjenti. Dawn it-trasferimenti issa bdew isiru kollha mill-Uffiċċju tal-Armi fid-Depot tal-Pulizija.